Viva Gesù! Lato Kapçı Kamalahar adayından değil lütfen. Okay? Hey, no better one. What I thought was good.
heen later on. 5. Number 4, Joe, alright? Sakemm nimmarka dej. Ma nżinna għax lejla fuq il-bejt, ġibet tista' timmaġna. Xalla tokra fuq il-bejt. Imbagħad inżil. Għaddej sa ma jammarka għal.
الأخبار الكبيرة الجديدة جبنا والهند. Kien kiesa ta' sitwa bis-semma miżur Covid meta fid-dinja daħlet il-kelma tal-miliet. L-anġli jinżlu verħana biex jgħidu l-nemdejt li ġewwa ruħu fit jeskejt il-miżur bambin. Il-lajja ġeru jidlu biex law xkien dak l-sar. Sibda waqda is-sema u dak sal-jisu binar. Sabuħ mastura riqet fil-lokna f'għal-fejt ingelbet liqi għal-kem sultan kbir. Ejjew mal-lanja n-nandu, il-lanja tal-miliet, il-lanja tal-mħabba, il-lanja tal-sawit, viva l-xu bambin! Meta ġejt fostna, lejju bambin, għazit l-istanza tal-imsejkin. Ettilna s-sakna tal-qari ta' dawk li jibdu tal-ibdittin, ta' dawk li jħennu, ta' nis twajbin, ta' qalbhom safja, ta' nibżawtin. Ta' dawk li jżewdu l-ibdittin u jassawu l-ġawlin. Għax il-bib dejja għal-kabrin, laqtan tal-abra għal-għajnurin, biex nejxu mija. Mal-bibdijin. Ta' dawk bambin kultin dejjem ħenni. Biex naqlu l-qalbi lejju bambin. Din naqlu safja ta' faraġ kejni. Viva Ġesu bambin! Il-papa sa' jiset pasturi, nisbgħin nisbaħ koluri, minn ġolka xerret jenneħejtom fil-prasepju dritt poġġejtom. Marija qed taddura li Ġesu bambin maxtura u Ġusef li wieqaf lejhom l-ikbar l-ewwel ħares lejhom. U ma ġebhom il-ħmar, hemm il-baqra u hemm il-ħmar. Hemm fil-qrib erba' naġid u hemm bitwi bil-moħħliet. Hemm raj bil-naġa fuq spallejh u hemm ieħor għall-kuttejl. Mara ġarġara fuq rasa u raj xiegħed jieħu rasa. Hemm il-maġi tliet lejli ġew il-bot wara l-wadjien. Libsin kollha l-irjali u regali. Jien kont dawn il-pasturi misbgħin nisbaħ koluri se jservuni bosta snin għax minn plastik magħmulin. Viva Ġesu bambin! Kemm jintellu bambin ċkejken dawk li rajket miftuħin. Żgur li l-għas inti tqobbli ċkejken. M'għaliex inti jemmen tfajjar. Il-ġudar għal-rejjin. Għalek dejtu din-nisbija. Il-kenzju d-dejjin. Fejn xetu u għal-rejjin bitin. Il-ġħad l-għal-għal. Għal-disku t-ilu. Lokali ġoħsbula. Lokali t-imma. Nistennu t-istiġijanna. Lokala t-serbu kitlu. Ejja, bambin ċkejken. Aħna li l-għem bambuk. Ejja, bambuk. Għalla walla li bambuk. Ejja, tu-għol Giuseppe. Miejġi, bambin Marija. Idħluha, għamlu, il-kol, ġo għalbna, u f'kulla, u għol. Għal, u dar, Martina. Viva Ġesu bambin! Ħalma nagħmel kull sena meta l-miliet nseħħu bdejt biex narma. Għala xejn kollox bil-kwiet waqt li bdejt narma l-pasturi baqra magħna u naċ kejkin smajt bħal-leħen ikellimni mill-fom ħelu tal-bambin. Terġax tridni fil-masturo ċorra l-ar la-sura nies la-xita. Għamili hemm sibra ġambat il-ksir. Sidli post għal-kien u
Post fejn ebda kesħa, ma nħoss u waqqaft fil-bambin fidi, bħares li mwaħla. Fis-fajnejn fimt li stajt natulu xewtu bil-żid imħabti lejn. Ġesu qedlu din is-sena fil-maġtura sen inħennik. Sitlek post fejn għal-qalbek ġewwa qalb sempliċi. Kif darbin, jgħet jarma il-presetti tal-miliet. Grod tal-żarri, karna tal-Messija it-Twelid. Ġewwa nar waġġa l-Marija, u l-Ġuseppi raġa xie, u bejniethom l-tarbita, u xi ġmiel kemm sabiħ. Baqra f'nara huwa poġġa, wara x-xabta ġewwa lar. U ma ġembhom jgħid naġa, il-ħlief tagħha kotla żgħar. Quddiem nar poġġa xi rajja illi marru biex jaraw l-feddej li ġie fid-dinja biex ukoll aħna nsalvaw. Kien hemm ħafna naġġ hemm xerda fuq l-oljiet u fil-widien. U xi rajja minn tubu għax kien safa u sqajjien. Għalkemm ħajjar tal-preservu huwa mimmi tajn għax kull sena bih jiftaħħar u jurrieħ l-tfal xejknin. Viva Ġesu Bambino! Yeah.
u Robert li ta' stier. Ximbilla ġej bħalana u kan tajnija. Ir-raħja bdew istan u jħarsu fis-smewwiet. Insamra b'dak il-għaba tal-ħaġġi fost iskiet. U f'daqqa derbu tiegħu biranti tal-mulek u ħabbar li fid-dinja jitwilet il-feddej. Ir-rajja lejn il-krosta fister u mistaġbin. Qed sabu lil Marija tadura lil bambin. Kien lejta kesħab biha ma bqal dawn il-nedmin. Inxterek mal-ħuġġiġa ta' mħabba għal-bambin. Viva Ġesu Bambin! Bambin ta' qalbi kemm sabiħ qolbu biex titwieled fil-kwart u fil-ksieħ. Fuq daqsxejn tiben ġo qalb mill-blad berħet Marija x'imkienek rad. Ġabet ukoll fil-kwal x'imkienek radet fil-qajjarat. Nieqes fil-wejjed fil-kwart miżoq biex il-madwira mis-sabbarruh. Għax il-luftana għal-qarik u baċi kbira ssir bisfik. Inti l-kentana tispriħ u lejn bisħarsita bambin sabiħ. Trid tibqa' tħobbok b'maxxaqri u lejn tittajjar ħadd mitlawlik. Fil-ħajja tajna nemx, fil-fejta dejjem fejn nemx. Il-popolazzjoni tal-qalbin fis-satma tiegħek Aziz Bambin. Lilek inħaffru naraw kif il-wiċċ tiegħek jibdi naraw. Viva Ġesu Bambin! Aħna tletnajja foqra l-inħasruna il-nar bil-lejl. Meta bla ma għonna naħlu kellna sinjal bil-mulej. Derta żomm għandlu tas-sema ħaxem xliebes wal-rodina. Aħna nħasadna għax qatt ma bsarna bid-dera f'lejla xitwilja. Xejn la tibżu dan għalilna aħbar tajba semma lilkom. Twilet Alla baqi ġejkom. Biex mill-ħdida dan jeħliskom. Dan ikun sinjal għalikom maċtura b'jeżbet imbezwet insibuh lil dan Alla. Fajjer ħelu. Kunu l-ewwel biex imur. F'daqqa waħda is-sema mtelaq ħafna anġli sbieħ. Lil Alla bdew tanti faħru iberku u jabu ġieħ. Aħna l-lok ħallejna kollox u fiss ġrejna lejn il-art biex naraw dak li għad nagħmlu u nxandru kull ma sar. Lilek rajna u tfajjer ħelu il-qiegħed ġewwa maxtura imgezbet fil-qiegħi. Ommok lilek tadura u dan kollu għajna. Ili nżurna il-mulej. Min Alla fuqi tas-sema inżid biex tibki il-qalbejn. Ħabba li wisq mixura lejn l-għedmin. Ismek norru u nsekku fil-dissija u fuq-il-ħin. Ejjew jarġlu tad-dinja, ejjew mingħajr bulija, ejjew nsibu magħna ħanqimu l-Alla tarbija. Viva Ġesu Bambin! Qabel temmu din il-laqgħa li għamilna hawnhekk bildu ieħor li sidellaċċu dritt ma nafx irċevi nofs ta' kelma. Vi għalli nofs ta' kelma. Issa jiena kont se ngħidilkom viva Ġesu Bambin, allura ngħidilkom vi nofs biss. Nirringrazzja ħafna s-superjuri u lilkom il-koll, it-tfal u l-ġenituri, proset ħafna. Jalla nfittxu ħafna lil Ġesu u nibqgħu mixi wara bħalma qed nagħmlu issa. Għajjef dil-proċessjoni qed nimxu wara Ġesu Bambin. Jalla ħajjitna kollha nibqgħu mixi warajh jitlobna x'jitlob. Għajjef mela ngħidu l-kelma sħiħa. Viva Ġesu Bambin!
spiċċaw laqtana hawnhekk qabel inkomplu saħdejn dew bl-ibnu lejn ta' xittu. Għandu l-karta numru 1 inkantaw fil-kien. Bravo.
Nagħtu tat-tifa tal-aħħar u bej il-bambin jidħol. Forsi regali lesti aqraba u qalbiek imma s-serta tal-Kristu ġo moħħok dik xi ħsieb. Forsi narek żejjinta għal min lilek iżur iżda qalbek naddafta għal min ġara s-Sinjur. Aħseb fil-ħbieb u qraba darek imlija bit-tiżjin imma qis qabel kollox tiftakar fil-bambin. Jekk taħseb kollox u tinsa dar il-ħabib, il-fer jaħrab minn moħħok, minn qalbek u lejna li ma ssir. Viva Ġesu Għal-sattazzjon, ġortfalke, kminu tal-moglamment, bravi. Tafridni fil-mastura, ma nagħmel ta' kull sena. Ma joqrob il-milet, meta seħ middejt bismarma, għażi sejt, kullex mikiet. Waqt bdejt narma l-massuri, baqret bħala u naċkajt nien. Smajt bħalema nikellimni, bil-kom elu tal-bambin. Il-klas minni fil-mastura, ġogat l-armu tal-masura, nista sita, għamirif, emsiner tambati, il-sieħ, sibli post tal-kennu l-bos, post fejn ebda siħna n-ros, u waqaft bil-bambin pinti, faris, imwaħħal fissa ħajnej, fem istart naqtali sew, bil-insit imħabti lejn, ġessu għetlu, din is-sena minn mistura s-neħi, sibtlek post fej ikun għal-qalbek, ġuwa qalbi sempoġġi. Għanna l-aħħar fuq, ġila li xina għidilna. Il-presepi ta' Peppino. Il-Peppino qiegħed jarma il-presepi ta' Miliet, meta żgħira li tfakkarna tal-Messija t-Twelid. Ġewwa l-arba ġemarija u l-Ġużeppi Raġexxija u bejnietom l-tarbija u xi tnien kienu sabiħ. Baqra mara huwa koċċa u rixabba ġewwa l-art u ma ġembhom qiegħed nagħta l-ħrief tagħha kollha ġar. U d-dimna kħedġa xirara illi marru biex jaraw u fedej li ġifridġina biex jkoll għamil salvaw. Kienu ħafna naċi xerda fuq l-għaliet u fil-wġin. U xirar minn dik minn tulu għax kien sebaw s-għamin. Għal-kif għajadat l-sebu u għal-minni dawn tatin għax kif sena bejta u rjali fasqni. Viva Presepio! Grazie, Pastor.